Il-Prim Ministru Joseph Muscat qed jipprova jaħbi l-kriżi kostituzzjonali li laqtitu hekk kif il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka għamlet mossarari ħafna fil-ħajja politika ta' pajjiżna. Dan hekk kif kellha tintervjeni direttament fil-kwistjoni tal-emendi tal-liġi tal-protezzjoni tal-embrjuni. Dan joħroġ minn artiklu fil-moment fejn żied li lanqas meta waqa' l-Gvern ta' Alfred Sant fl-1998 dak iż-żmien il-President Ugo Mifsud Bonnici ma ħax li kellu jindaħal fuq il-Prim Ministru Alfred Sant. Lanqas meta l-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien affaċċjat bil-problemi mal-backbenchers ma kien hemm intħil mill-President George Abela. Iżda l-aħħar ġimgħat kienu xhieda ta' kemm il-Prim Ministru Joseph Muscat aktar qiegħed jirnexxielu jifret lil poplu Malti wawċi milli jaqdu jmexxih il quddiem. Is-sensiela ta' eżempji klassiċi f'dan ir-rigward twila u tmur lura għall-leġislatura li għaddiet meta sa minn dakinhar il-Prim Ministru dawk viċin tiegħu imbarkaw fuq inizjattivi li kabru il-firda fost il-poplu, nislu xettiċiżmu fost il-barranin u stmerrija lejn pajjiżna. Dan kollu qiegħed iwassal biex ikompli jikber l-antagonizmu politiku fost il-Maltin. X'idda ta' dan u l-odju jfur fuq Facebook fejn Maltin jitqatlu bil-kliem bejniethom. Min-naħa l-oħra l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija ħad diskussjoni għand l-eżekuttiv tal-partit minn fejn ħarġet dikjarazzjoni ċara favur il-ħajja mill-konċepiment. Minkejja d-dikjarazzjoni ċara tiegħu li se jivvota kontra l-emendi mresqa mill-Gvern Adrian Delija xorta ta' free vote peress li din i kwistjoni etika.